Bħala parti mill-ġimgħa li tfakkar id-diżabilità inviżibbli fl-Università tellet konferenza li waqta ġenituri ta' persuni b'diżabilità setgħu jaqsmu l-esperjenzi ta' xulxin biex uliedhom isibu aktar għajnuna. Oliver Xikluna, chairperson tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, fisser għanijiet oħra ta' din il-konferenza. Din il-konferenza kien ovvjament biex inwaslu l-messaġġ li tajjeb li nipproteġu l-persuni b'diżabilità u drittijiet tagħna bħala persuni, però li jkun hemm protezzjoni żejda ma tantx xi kultant tkun ta' għajnuna l-persuna biex tkun tista' tagħmel l-għażliet u d-deċiżjonijiet tagħha. Il-konferenza Protect and Go iddiskutiet ukoll riċerka dwar protezzjoni żejda li kultant tingħata lil persuni b'diżabilità li saret fuq persuna b'diżabilità. Enmerikan Luz, lettur fid-Dipartiment tal-Istudju dwar id-Diżabilità, qalet li bir-riċerka il-persuna b'diżabilità saret aktar indipendenti, tant li komplet tistudja u qed tuża trasport pubbliku. Il-riċerka kienet fuq protezzjoni żejda. Kien suġġett li għażlitu Isabel għaliex huwa suġġett li jolqot ħafna persuni b'diżabilità intellettwali. Għamilna focus groups ma' persuni b'diżabilità intellettwali, ma' ġenituri, u anke ma' staff li jaħdem fil-qasam u ġifieri more or less sibna li l-ġenituri ħafna drabi ikollhom raġuni valida li xridu jipproteġuhom lil-uliedhom minħabba riski li jkun hemm. Għal-ġenituri din il-konferenza se tgħin biex ma jingħatax aktar ħarsien milli huwa xieraq u b'hekk persuna tista' tkun aktar indipendenti. Xi ħaġa li Valeri Brinkat, li kienet preżenti għall-konferenza laqat. Jiena nipprova għandi tliet tfal bil-diżabilità. Tgħinni biex nifhem il-perspettiva tagħhom għaliex huma għandhom problema ta' komunikazzjoni u lingwa, kif ukoll kif jissoċjalizzaw. Allura il-fatt li qed nisma' minn persuna oħra li għandu dal-abilità li qed tgħinni nifhem lilhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.